xi qabelkom ħalli l-liġa. Merba dan huwa shooter fej 5 minuti kuljum bis-sewwa jew bid-newwa tkunu tafu dak li għaddej mill-ħluq fejn ma jafux iżommu l-kelma. Trid tazzilma. Ifhem, mhux li tant tidher tajba dik tazzilma għax jiena dardra. Għandek raġun x'għadni nesperimenta, ma miexi dal-biċċiet tara. X'jiġifieri tesperimenta? X'jiġifieri għax mhux nifhem. Għax ħanajdlek, Los Angeles tajjeb, mela daw nefqu 740 miljun fi proġett ġdid. Fej jaqbdu l-ilma li mhux tajjeb għax-xorb, ġifieri l-ilma li għaddi minn taħt. li nagħmlu aħna tajjeb u jirriċiklaw u jġibuh tajjeb għax-xorb. Aħna Malta diġà għandna xi ħaġa simili għax aħna ħafna mill-ilma tagħna jiġi minn reverse osmosis, ġifieri naqbdu l-ilma tal-baħar u nġibuh tajjeb għax-xorb. Ta' dranaġġ bdejna nagħmluha imma iktar qed nisqu l-pjanti, imma jiena naħseb li hija viċin li kważi nikkonvertih li l-ilma tiegħi qed tifhem dak Qed nifhem. Ifhem, nispera li jagħmlu biċċa xogħol aħjar milli għandek inti hemmhekk, so għax inti tidher li għadek tiżgħira l-bot. Imma jekk ħanitkellmu fuq sostenibilità, nitkellmu fuq dawk in-nies li qegħdin jippruvaw isaħħnu id-dar għaliex it-temp issa donnu qaleb, jiġifieri. Aħna taf x'għamilna, aħna qbadna il-metodi kollha li jintużaw fid-djar tagħna biex issaħħan id-dar u pruvajnihom biex naraw li mu l-iktar wieħed wiertit, l-iktar wieħed li għandna nużaw. Inti li mtuża? Naħseb il-gass? Naraw jaqbillekx. Fil-fatt illum sa naraw jekk tħalli sija mixaw l-air condition, l-electric heater, il-gas heater jew il-fireplace. Li ma minnhom hu worth it. Jekk tħalli air condition ta' 12,000 BTUs mixaw waħdu, dan jeħli 4 units li jiswew 15 cents. Gas heater. Fil-fatt jekk tħalli sija mixawl se jeħli kilo gas li jiswa 90 cents. Però l-gas heater se joħloqlok 2 kilos ta' ilma fl-arja li mbagħad ikollok tuża dehumidifier. Il-fireplace. Fil-fatt fireplace kważi tittuża 9 kilos injam f'sija li tiswa bejgħu ieħor 850 ta' euro. U fl-aħħar l-electric heater. Fil-fatt l-electric heater huwa l-iktar wieħed li jeħli. Fil-fatt hemm ħafna varjetajiet ta' electric heaters differenti. Fil-fatt mill-electric heater, gas heater, fireplace u air condition, sibna li l-air condition huwa l-iktar worth it li nużaw. U mela ħalli l-air condition għaddej, Sanji. Mhux hekk, jew mhux hekk, ma tagħmilx hekk, ta' ma mhux tajjeb. Ma jieni ħasra mhux hu jħallas. Dak ir-raġel ħaqqu l-ġenna. Issa dal ġej ma ħaqqux il-ġenna forsi, imma ħaqqu l-opra tal-ġimgħa. Hello, jina Marija Hallas u l-lum ġejt nagħti l-opra tal-ġimma lil-xaħat li aħjar naqbad ngħajjatlu ta' xed nibża daqsxejn. Sir, hija waħda please. Hello. Għandi pjaċir. Jina Marija Hallas. Għandi Valletta. Busijena, Iva. Mela, ħanidlek, jina s-soltu naqlalom daqxejn min jiġi fuq il-programmi, tajjeb, imma lilek mux ħanaqlalek li ħanfaħrek biss. Grazie. Mux għaxek ħaqqu ta' aktar nibżajtin ġi daqqa ta' siġġu imetli. Ħanidlek, għawnek senatuk l-opra tal-ġimma, ta' kem inti ta' xogħol tajjeb, inti anka għamilt ħafna żmien eżempju l-Ġapan u din is-sena. Ekku, għamilt siċċur il-Ġappun u l-indur id-dinja fejn ix-xogħol immorru xi. Wow, very nice. Ħanara l-massils, nista' nara l-massils. Miss, ma taħħiħux. Zallam branċetta, Gianni Valletta, narak bil-malja, tħawat l-Awstralja. Maħġ kbir, naħseb. Min ħawatni. Narak it-tir, kemm min ħafif, b'dak ġismek kbir, tider kattif. Iżnaf minn ġewwa, int mimliħ l-ewwa, doqqu trumbet. Gianni Valletta.
San, taf li qaskont naf li għanna wrestler ta' fama internazzjonali Malta. Mux għalek t-taraħ shooter mit-2 sal-ħat. Araw shooter u jekk għandkom xi affarijiet tistgħu tibgħatu għamna fuq shooter@danusan.com. Niltaqgħu għada. Yes!